Wara votazzjoni bikrija s-sibt li għadda fid-9 ta' filgħodu tal-ewwel jum ta' Lulju bdiet il-votazzjoni fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun dan bħala parti mill-Konferenza Ġenerali Straordinarja tal-Partit Laburista bit-tema Int Malta, il-ħolma tiegħek, il-proġett tagħna. Din il-Konferenza Ġenerali qed issir kif jistipula l-Istatut tal-Partit Laburista wara elezzjoni ġenerali. Dan wara fl-elezzjoni ta' 30 ta' Mejju li għadda, il-Partit Laburista kiseb ir-raba' rebħa konsekuttiva. Din għandha lan li tikkonferma t-tmexxija tal-partit fil-votazzjoni trid tikkonferma lil Prim Ministru Robert Abela bħala mexxej tal-Partit Laburista li deputat Prim Ministru Ian Borg bħala deputat mexxej għall-affarijiet tal-Parlament u Elix Saliba bħala deputat mexxej għall-affarijiet tal-partit. Il-votazzjoni tul il-jum tal-erba' saret ukoll fil-Gżira Awċija dan hekk kif bejn l-4 ta' nofsinhar u s-7 ta' filgħaxija il-votazzjoni saret fiċ-Ċentru Laburista f'Tassannat. Sattant, it-3 filgħaxija fil-bidu għal-votazzjoni ivvutaw it-tmexxija tal-Partit Laburista dan hekk kif tefgħu il-vot tagħhom il-Prim Ministru Robert Abela u Martu Lidja warahom ivvutaw id-deputati mexxejja il-President Elix Xiberras u l-Kap Eżekuttiv u Xxenti Leonid Mackay. L-4 filgħaxija eżatt wara li tagħlaq kompletament il-votazzjoni jibda l-att tal-voti. Il-Konferenza Ġenerali Straordinarja imbagħad tingħalaq il-ħamis fis-6 ta' filgħaxija fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista bid-diskorsi tal-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela, id-deputati mexxejja Ian Borg u Elix Saliba flimkien mal-President Elix Xiberras.